Bħala parti mill-istrateġija tal-Gvern biex jiġbed aktar investiment u xogħol lejn Għawdex, il-Gvern ħabbar li matul is-sena d-dieħla se jingħata bidu għal proġett tal-ħabba r-riċerka u l-ICT fil-binjiet eżistenti tal-eks fabbrika tal-ħalib u proġetti li waslu biex ikun hemm aktar spazju u uffiċini fiż-żona industrijali tax-Xewkija. Tħabbar ukoll li mis-sena d-dieħla se tingħata rifużjoni ta' 30% tal-paga medja ta' impjegat għal kull ħaddiem li jiġi offrut kontratt ta' 3 snin jew iżjed. L-isfida tal-aċċessibilità u l-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer tibqa' prijorità għall-Gvern. Matul is-sena li ġejja se jissaħħaħ is-servizz tat-trasport lejn u minn Għawdex waqt li se jingħata bidu għat tqejjid tat-tieni fiber optic cable bejn iż-żewġ gżejjer. Dwar il-mina bejn Malta u Għawdex, il-Ministru tal-Finanzi qal li għadhom għaddejjin l-investigazzjonijiet siżmiċi fil-frigu ta' bejn Malta u Għawdex. Qal li r-riżultati tagħhom se jintużaw biex tinkiseb informazzjoni dwar il-ġeoloġija taħt il-baħar, b'mod partikolari l-font tas-saffi varjati tal-blat. Sostna l-investigazzjonijiet qed jitkomplew biex kun jista' jiġi stabbilit mudell ġeoloġiku taż-żona taħt investigazzjoni li se tifforma l-bażi għad-diżinn tal-mina. Il-Ministru tal-Finanzi ħabbar ukoll li se tinħoloq skema speċifika biex imprendituri Għawċin li operaw fis-settur turistiku jtejbu l-livell tal-istabbilimenti turistiċi. Sa dan it-tant se jissokta x-xogħol fid-dar tal-anzjani f'Għajnsielem bi proċess ta' sejħiet tal-offerti biex jiġi finalizzat ix-xogħol waqt li qed isir it-tfassil ta' master plans għat-tisbieħ holistiku ta' Xlendi u Marsalforn. Fost proġetti ġodda s-sena d-dieħla tħabbar it-twaqqif ta' razzett esperimentali b'faċilitajiet ġodda għall-bdiewa u s-sajjieda.